Serata tajba, minn ofti tuħur ser jibda prime time il-lejla sen komplu niċċelebraw jum San Valentino, ser nospita kopja oħra li meta tisma' isimhom mill-ewwel taħseb fil-moda, ser nospita lil Charles u Ron. Ix-xogħol tagħhom wasal fi New York, rajna artisti internazzjonali libsin il-ħwejjeġ tagħhom, Ariana Grande, Jessie J, Kelly Rowland, Charles u Ron iltaqgħu 30 sena ilu. Ron għalkemm jitkellem Malti perfett, mhuwiex Malti. Għandi kurzita biex nkun naffej il-taqaw u min kellem lil-min l-ewwel. Niltaqaw ma' Charles u Ron minn ofti tieħor. Prime time ħajibda issa. Properties. Orqot. Is-sena ta' tajba nilqakom għall-prime time qegħdin f'nofs il-ġimgħa nhar it-tnejn kien jum San Valentino, aħna ħneqgħu niċċelebraw il-ġimgħa kollha, x'il-ġimgħa kollha ser nospita koppji differenti nsiru nafuhom naqra iktar mill-viċin, nisimgħu rakkonti u esperjenzi minn għandhom. Il-lejla ser nospita koppja li meta tisma' isimhom mill-ewwel taħseb fil-moda, x'ix-xogħol tagħhom wasal sa New York Fashion Week, libsu l-ikbar artisti internazzjonali. Nilqa' miegħi il-lejla lil Charles u Ron. Hello Charles. Hello. Hello Ron. Hello. Kif intom? Okay. Alright. Sala tajba. Grazzi tal-ċettaj fil-istadina tistgħu takom ruhkom. Nelly waslu. Mhux soltu tkun imqajma hedik issa. Għax is-soltu tkun diġà bdiet tonos u ħadet ir-raqda tagħha. Charles, inti u Ron iltqajtu 30 sena ilu. Eżatt. U kemm ilkom iż-żewġin? Seba' snin ħanalu. L-ewwel ġurnata li rajtu l-xulxin. Min kien kellem il-min l-ewwel? Inti kont kellimt u fejn iltaqgħu? Iltaqgħna ġew klub Amsterdam. Għax inti Olandiż u x'hekk? Ija, jien Olandiż, kien dak iż-żmien kien wieħed mill-isbaħ clubs ta' dak iż-żmien u Saturday nights kien u mbagħad jien rajt il-Charles kien bil-qiegħda. U tiftakar x'kien għallek Charles? Għalli, are you alright? Mellu ma konċ. Ma konċ. Ma darx li kienu alright. Allura saqsejtu. U meta rajt lil, meta bdejt kellem lil Ron, immaġinajt li ħajkun ir-raġel ta' ħajtek, Charles? Le, laqqas. Le? Lanqas. Iġbri immaġinajt li ħatkun holiday flingu daqshekk? Eżatt. U bħadġejt lura Malta? U bħadġejt lura Malta. Propjament kelli niġi lura Malta jumejn wara li ltqajt ma' Ron. Użamni hemm ġim oħra. Mba ġejt lura wara ġimgħa u ċempilli eżatt kif wasalt għalli jiena ġej Malta Holiday għalli xar ieħor u ħanagħmel xar. U x'kienet ir-reazzjoni għalek ġej? Jien ħadqata. Qedlu żgur. Ċert li trid tiġi. Għax jien ħsibt jien naf iltqajn hemmhekk and you know that was it. Ron, meta ġejt Malta? Ġejt għall-vakanza, ġejt mill-ewwel biex tgħix? No, ġejt għal-vakanza. Fil-fatt, dak iż-żmien kont jien kont ngħix Amsterdam u ftit qabel intqajt ma' Charles, il-ħabiba tiegħi kontattilha tella let's not plan the holiday aħna qed ngħixu Amsterdam xi ħaġa jiġri. U fil-fatt imbagħad ċempiltilha tela we're going to Malta dik qalet fejn għax back then anke jien ma kontx naf eżatt, kont naf li ximkien fil-Mediterran imma Malta ma kienx daqshekk. U l-ewwel darba li ġejt immaġinajt li Malta mbagħad ħassir il-post fejn tgħix. Le, qatt ma kont immaġinajt, imma mill-ewwel darba li ġejt Malta vera oġbitni. Ovvjament kienet differenti ħafna fil-92, imma mill-ewwel jisni I fell in love with it u ħassejtni jisu l-post tiegħi, ħassejtni home mill-ewwel. Charles, meta ltqajtu kont diġà qiegħed involut fid-dinja tal-moda? Iva, jiena kont naħdem ġohanut u part-time kont inħit ukoll. Kont inħit kelli ħbieb u erba' klijenti. U Ron, kien jistudja l-arti u Ron, inti? Le, l-arti kien dejjem il-hobby tiegħi, jien kont qed nistudja HR. So, kompletament m'għandu xejn x'jaqsam mal-moda. Ix-xogħol tagħkom illum il-ġurnata lil-biss li ddiżinjajtu waslu New York, però żgur li l-bidu ħadd ma jinsieħ. L-ewwel fashion show tagħkom tiftakar, Charles? Iva. Fejn kienet? Kienet l-Università l-Antika, il-Belt, konna għamilnija collaboration ma' Joe Fountain, ħabib tagħna. Bid-dettalji f'kollox, tiftakar anki l-closing kif kien li tal-. Eh, niftakar bil-closing kollox, niftakar kienu insomma modella u mużell koppja li huma kienu joħorġu flimkien, kienu warajjes. Mu iltaqgħu fil-catwalk
l-ewwel ħarġet la Rusa u mbagġi la Rus biex ibusa. U kienet vera ending sabiħ. Ron, naqa' kurzitajiet, jekk tkunu qed taraw film, min jibki l-ewwel, inti jew Charles? Jien naħseb nikbi fil-film. Imma jew wasal li għall-udnej, għal Charles qabel taraw film tik naqra terms and conditions, lur Charles. Ħafna drabi hekk nkun qed naraw film flimkien, ġiet tkun komedi. Jew film tal-miliet. Għalix, Charles. Għax hekk joġbuni. Jew komedi jew tal-miliet. Anything else, ma jgħidux. Xidwejja, til, manħobx. Manħobx daw li ħafna qtil u ħafna terroristi u hekk qabdu niswitta għall-gwira. U min minnkom jekk tkunu qed taraw film l-ewwel wieħed li jorqod? Jien. Inti? U x'jagħmel Ron jgħidlek li qed jara ħu jkun rieqed jew jammetti li jkun raqgħet? Le jammetti, għax kważi kważi le ten. 5-10 minutes, mbagħad jgħid joħjar mur norqod. Mela f'dak il-każ tista' tara li tgħid. Mbagħad nqelbu fi xi ħaġa li. Eżatt. Tkun trid tara inti. Għalhekk qatt ma jgergex. Ħammar wara waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħan nitkellmu dwar kif Charles Ron kellhom esibizzjoni f'Buckingham Palace u kellhom l-opportunità wkoll jiltaqgħu ma' Kate Middleton. Irrid nisma' naqa' x'għattilha Charles inti Kate Middleton u nisma' naqra wkoll ir-reazzjoni ta' Ron. Nilqakom lura għal-prime time għandu miegħi l-lejla lil Charles Ron qegħdin nitkellmu fuq l-esperjenzi differenti dwar kif iltaqgħu 30 sena ilu. Ron, kurzita, kemm domtu mbagħad biex tgħallem bil-Malti? Jisu wara sentejn bdejt nifhem naqra u kont noħroġ sentenza l-hemm u law, ma kontx naf fejn jifqu l-kliem, ma kont jisu bdejt nifhem. Mbagħad dejjem sara ta' ħjar. Imma qabel ġejt Malta deġa kont titkellem ħafna lingwi jew l-Olandiż biss? Ftit Franċiż, ftit Spanjol, imma mhux ħafna, just basic. U Ingliż ovvjament. U jekk kemm-il darba tibda tgħix f'pajjiż u tibda tisma' kulħadd jitkellem dik il-lingwa ma tantx ikollok. Għażla oħraf li. Le, jien minn l-ewwel kienet iffaxxinani bħala lingwa, nara vera lingwa sabiħa. U fil-bidu kont inħossni jisni. Kont ngħid hekk ma nitgħallimx il-lingwa nibqa' barrani, sek you miss out on ħafna affarijiet. Veru, ma hija xi ħaġa li għandek għalfejn tkun kburi biha, mhux vera li nixtraq titgħallem kif titkellem bil-Malti daqshekk perfett. Ron u Charles għalikom għawdex hekk għandu post speċjali ħafna f'qalbkom u Charles? Iva ħafna. Meta tmur għawdex? Tħossok mort id-dar jew tħossok mort vakanza? Inħossni mort vakanza. Ija, post rilassanti ħafna minħobb il-baħar. U jina qaluli. Minħobb il-nies tal-lokal u koll. Il-lokal għandhom karattru vera hekk naturali. Huwa dak it-tip ta' karattru li ma tistax ma tikkonnettijax magħhom mhux vera. L-awċin. Jiena qaluli, Charles, qaluli la tibda titkellem ma' Charles, saqsi aħna fuq il-lasanja x'il-lasanja li prepara Charles. Kulħadd jitkellem fuq. Għax fija daqshekk speċjali. U le xej speċjali. Imma nagħmilha vera tajba. Tajba, tajba. U kulħadd jgħid, le? Vera. Ron, dek tpittera, dek tpenġilhom il-ġurnata. Le, ma tantx. Ma nsibx ħin, jew ma nagħmilx ħin forsi ma tant ġejna busy l-ħajja tagħna bil-business u isok tant hemm affarijiet għaddejjin li nsiba diffiċli biex. Qed nitkellmu fuq ix-xogħol, għajmin taħdmu l-ġurnata kollha flimkien, jekk tmorru d-dar, jirna xilkom ma titkellmux fuq xogħol. Diffiċli u diffiċli. Il-xogħol u l-moda saret parti mill-ħajja tagħna u kieku ma tħobbix daqshekk ma tistax tkompli jisa fid-din id-dinja għax trid tkun parti minn ħajtek biex tirnexxi bil-fors, għax otherwise. Charles, qed li meta tkun qed taħdmu inti l-ewwel li taqbiżlek. Iva. Imma nhar tat-tiben jew tiqpa' dejjem mbagħad. U le nhar tat-tiben. Nhar tat-tiben. Ma l-ewwel noqgħod. U jekk ikoll confession show importanti, eżempju, meta tkun u New York, min ikun l-iktar anzjuż? New York naħseb jien. Għaliex Ron? Għax ġrat xi darbtejn fejn tani jisu panic attack qawwi. Imma x'imdejn kulħadd jgħid li Ron x'ġara Alex sirt abjad karti, tant ġejt eċċitat u nervu. Imma x'imdejn kwitak għax ikun hemm xi ħaġa fil-loġistika mhix f'posta x'ma jaslux xi ħwejjeġ. Forsi kollox ma kollox li trid tmur li kollox joħroġ kif tixtieq inti. U ovvjament ħafna drabi fil-panic, it's a bit impossible. So, tiġi dik il-feeling, nispera li kollox ħaj joħroġ tajjeb.
Żmien l-allerġi, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem. Magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħaj aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-fuljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Charles, fl-2018 ix-xogħol tagħkom ġie esibit f'Buckingham Palace. Kienet ċelebrazzjoni tal-Commonwealth jekk mhux sejħa. Eżatt. Eżatt, kienu inkarigaw diżinjatur minn kull pajjiż tal-Commonwealth biex nagħmlu niddiżinjaw l-ibsa. Aħna ġejna mażulin minn Malta. Il-libsa tagħkom kienet f'post prominenti ħafna. Eżatt, ħafna, kienet f'post prominenti ħafna. Fil-fatt, peress li aħna użajna l-bizzilla t'Għawdex propjament. Min kienet juhu ħsib il-curator ta' li kien jismu għalissa? Hamish Bowles. Hamish Bowles, eħe. Editur tal-Vogue. Tal-Vogue. Għalina bil-fors kellina mill-libsa ta' komprominenti minħabba l-bizzilla, illa li fuq naħa tal-leminu naħa ta' xelluk kienem żewġ pitturi kbar ta' Rembrandt li kienem mara bil-bizzilla li kienet simili ħafna. Allora, ovvijament, trid tpoġġi kon fil-nofs. Ridu fil-nofs, għalina xisa it's a life portrait. Dakinhar ovvjament tal-esibizzjoni kien hemm guest lista mistiedna importanti, membri tal-familja reali u anke Kate Middleton l-eron. Iva. Kienu għafżawkom li ġejja Kate Middleton? Eħe, konna nafu. Fil-fatt kellna l-instructions ta' kif għandna nirreaġixxu. Tiftakar hekk eżempju x'qalulkom bħall-instructions x'. Bħall-instructions kienu qalulna li biex m'hemmx għalfejn nużaw il-courtesy kif tas-soltu għax kien l-ewwel darba li sar event. Tal-moda ġew il-Buckingham Palace u ma jisum ridu juri li qed jimxu maż-żmien u iktar relaxed, iktar easy. U kienu qalu just if you address her, you say ma'am. Charles Lee ġi tkellem l-ewwel. Nqala ħafna commotion u ovvjament kull fejn kienet qed timxi Kate, kulħadd il-securities warajja, l-cameras. So kien hemm commotion sħiħ u għandna konna ħdejn il-libsa u f'daqqa waħda di l-Kate Middleton ġiet witch ma' witch ma' Charles. U da fil-panic jien kont wara alla hello Kate, you okay? Mux għadlek Charles, kif għattek? Jien faqat titħaw u jien bqajt nitħaw, sir taħmarna. Kont nara relaxed iżejjed naħseb. Kelli ntaqsek ilek tkoll kien xama. Proprju kont ili nafa żmien. Imma kienet ħaġa tal-mistija dak li. Ara wiċċa krom kif għamel. L-ewwel kont sammut, imbagħad tħaqna. Ara kien tħaqtu ara. Dawn l-esperjenzi u dawn l-affarijiet hekk żarux vera spontanju. Għax iktar ma nisti iktar fuqi kellha tiġi. Nisma' neħriġ b'mod rilassat, kellem ta' b'mod rilassat. Ċan Suron, grazzi ħafna tal-ġejt u tiltaqgħu miegħi lejla ferħat gost nitkellem magħkom ovvjament għal-darb'oħra nwassal il-congratulations tiegħi għax-xogħol kbir li tagħmlu u paw sejrin kif sejrin. Għandi ftit rigali Zara għalikom, fil-fatt grazzi għal tal-Bot & Bones Boutique Hotel għalikom għandna lejl ta' akkomodazzjoni biex tmorru hemmhekk tuni tistgħu tirrilassaw meta tixtiequ intom u tistgħu tagħżlu il-ġurnata jew forsi dik iċ-ċelebrazzjoni partikolari biex vera issir speċjali kif ukoll għandna ftit rigali Zara oħra grazzi għal Berokka għalikom għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku għax naf li tkun vera impenjattiva l-ġurnata tagħkom kif ukoll grazzi għal Golden Drop għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' extra virgin olive oil li jekk ħadd ikkombinawhom mal-ingredjenti favoriti tagħkom naf li Charles jinqala ħafna żgur ħadd toħorġu dik it-toma perfetta. Allura dejjem fidejk li kell Charles jew anke fidejk. Dejjem ta'. Dejjem fidejk ġie li ddiżappuntak kron. Le? Le, vera. Le, sajja tajjeb ħafna. Tajjeb, tajjeb. Grazie għafna tal-ġejt t-siltaqgħu miegħi u komplement tas-serata. It-tajba. Lilkom telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-kontu miegħi il-lejla qabel ma nħallikom nfakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Eva Garden Makeup. Jekk tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi, hemmhekk se jsibu domanda vera sempliċi li intom għandkom tirrispondu għaliha. Jekk ħad tirrispondu tajjeb, ħadkun qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħa. Qed nistenna r-risposti tagħkom. Jien nixtieqlkom il-kumplament tas-serata t-tajba nawguralkom il-lejl it-tajjeb, ngħidilkom grazzi tal-li qattajtu dan il-ħin miegħi u ħaniltaqgħu għada fit-8 ta' filgħaxija, niltaqgħu wara nofsinhar ukoll, però fit-8 ta' filgħaxija ħaniltaqgħu mal kantan Gianluca Benzina flimkien mal-mara tiegħu Vanessa. Tkellimt ma' Gianluca u Gianluca qal li l-isbaħ ġurnata ta' ħajtu kienet meta żżewweġ lil Vanessa u dak nhar tat-tix lil Vanessa għamlilha surprise għandna l-filmat ukoll.